nisalmilkom u nilqakom għal-program miħor belle donni nisperaw li tinsabu tajbin bħal ma ninsabu wahna bdejna u kol ġdida kil u flimkinu kol anka mal l-esperti taħna il-lum sa jikon narokna il-kejje nistaw najdu mish wahda li juma interessanti għafna program li huwa interessanti għalix il-lum u kol sa diversi prodotti li huma ġodda grazie u kol l-esperti li xazbu kol f'dawn il-ġimat li jatukom u kol il-lum program ġdid nistaw najdu ġ Tħanna fi fil-seba senatana fil-program tana bella donna u nixtin nirringrazzja ma l-lawel del daw kolla li segwu l-program tana l daw kolla li xie motu jow iħor segwu jow batu xie SMS li l daw kli u kolli kena diversa protagonisti nistaw najdu l-daw nisnin kolla li l u din nistina u kolla irġajna ftaħna e, bi program iħor Mela, nista najdilkom u kol minissa għal dawk li jixtiju jamlu makeover, wkoll, e, mana, -makeover differenza l-lum u kolla għana protokolista vera men u kol ma għal min jixtiju jġjawnek u differenza Tazbu iġdarba d darbtejn izda i l-informazzjoni ta' kom permessa l-SMS li huwa 5061-6750-5061-6750 jow titlu kol fuq il-websajt tana li www.belle-donne.net Mek tistaw taraw kol e u tatu kol l-informazzjoni ta' kom li tixtiequ u anka xie mistoqsijiet li jintkom tishti u taddunna permessa kol tal-program tana segu xi filmati u għanka xi tratti interessanti għafna. Mela, il-lum u koll kif għadni kamat għanna diversi irkejjen li sekun interessanti għanna xi prodotti ġodda per ukoll tal angel li iġibu li tal-Akme grazzi u koll għal mario li jinsa pa mana l li stilis fil u koll ma l il lum u sanamlu din il-makeover fi xar, fi d-dera taħħa grazzi u koll il dorjet li tinsa mana għal-darbohra l-lum il-prodotti u koll darbohra mistoqsijiet li battu intkom stess. Aktar tard se nintaqgħu kol ma' Lorna, il-makeup artist tagħna fej flimkien ukoll magħha se niddiskutu fuq makeup u se niddiskutu wkoll se nagħmlu fuq il protagonista tagħna. Illum ukoll għandna sezzjoni interessanti ħafna. Ibqgħu magħna se nħalluha proprju għall-aħħar għaliex illum se nagħtukom ftit informazzjoni anka x'u fuq il protagonista tagħna u x'tip ta' makeup n nużaw u matul il-ġimat li ġejjin. aktar informazzjoni go the rose Mela, u koll ġożzetin zabmana u koll, fissasin maħħa, f'daw l ġimat li ġejjin sen kun nisal niddiskutu diskutu ħafna f-farjiet, moda, xini ġeja bħala kuluri, bħala hwejjeċ, il-lum an koll għanna sessjoni interesanti, ħafna rigward ħwejjeġ li l ma verament zbieħ, ovvjament, deħwejjeċ l-lum ma tal-axħar moda, bi prezzijiet verament interesanti. Ipawmana xil prezziet ma fenomenali. Sen ta' u koll anka mal-ussien, il-lum li verament ċriket vera أنا شالاتا بفتتخين لي أنا في, في الكومبانيا إيه, تا شو الشيء وكل نو كول ستيف ركنا ليه انترستانت هفنا وتنزل حفنا طيبا معكم التلسبتاتور تا تانا ابviously رغورت ويهات ليه يجي خصو رهيار بسختو يخصو اكثر طيب على مكال بالهواور اللي تجيب الناستيف ديم اتيم مسلجات برضو كلا رجفرا بيشي خصو اكثر رهيار ملا ده نوع البرنامج تانا نسبرال ليه نكون تكومبانيا سابها malikom il t tana, speċe għal dawk li forsi jinsabu kol xiftit N-sallu għal dawk li għuman disposti, minna għunek nxin tan milomu kol għaxnaf li jikun għadi din għankam, għu għaddi għan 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 u Najdurkom li nisperaw li konna belledonne donne kif dajem xtaqtu matur dawni snin u ġvjera dan il-program li kien vera li kem għal-dawk li juma zazax, mżar u kol fleta għal-dawk li teenagers u għal-dawk li juma u l-aktar maturi u kol fi zmin għal kien interessanti ħafna għal-kuleta għadan il-program. Minan tinsewx, min iċti jammel makeover differenza, ma nix eta, min iċti jieġi għawnek, ovvjemen, tu tkun l min 18 sena, u jħet jistaj applikan billi jibat, jittetta li fuq ħamsa. 0616750. Dak il-numru tistgħu tużawu wkoll biex tistaqsu xi mistoqsi tanka l-esperti tagħna tkunu tistgħu terku hemper bil-prodotti li għandna prodotti verament interessanti li nitkellmu dwarhom fil-programm tagħna li qed jagħtuhom propju l-bib tagħna fil-programm tagħna billi donni xi ħadd minnkom jista' jkunu fortunatu jerba' dak il-hemper. Mela ħanibdew mal-ewwel programm ħamur nintaqa' għama Mario. Jina jisimni Elsin Bedzina, noqt bil-Kirkara u mara taddar. Passa tembi tija television u nisma radio, npija ma nuħroċ. U nuħobni l-bess li jitset u flok tamalajr li għatma mint cover u jina stess applikajt għaxi nkun nix nama jxax differenti fħajti Jogħobni kollox xaxi xar il-make-up, l-il-bis Mario jinsapawnek mal ewwel miħaj fejn e, il-lum sejri nitkelmu dwar il-prodotti kif ta' fuħawnek u ġivera dwar E, il-prodotti tal-extreme trading, fil-fat nafu li e, insibu diversi prodotti. E, Hena fil hafna manka minkom il-ġabdejtu anka kwestaw e, il-komu kol kwestaw għan propru dawn il-prodotti nistaw najdu u dawn nisnin kam il-lomu kol maħna fil-program ta' na belle donne. Unir hafna anka tal-kommenti zbieħ anka ta' dawk li jibatuna li jibruvaw u sabu għom tajbin. Għal dawk u kol jisaqsuna xiftit mistoqsijiet u kannaw kol diversi mistoqsijiet li għaddejn jom propju anka il-protagonisti il ovviamente ovvjament il-ħbib ta'na unnek bix jaddu għan propju għanka l-protagonisti daw għanka jipartiċipa u għanka dawk il-telespettaturi li jisaq suna diversi mistoqsi taċ kem il-telespettatur, kem kol il-protagonisti li kunu għanak jisaq suna diversi mistoqsi kif inti? All right, sara tajba rog Lilek u kol Nsall u kol, nantu sara tajba metja rana u klienti tijaj kolla Kallu mxalata tabella doni differenti Kallu mxalati, għaxi rajċiftit Tal-milit

Dejjem. ikon affarijiet ġodda, interessanti interesanti għanni. Għalix, kemmintkom, t-interessawħrukkom biex anke ttejbu il-prodott, t-taħlu il-prodott. Ikkallek il-feedback tan-nies t tajjeb t hawnhekk t pjaċir tagħmlu, għanni t-għanni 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 t t-għanni t t

xaru xajlo, se ġifiri bold, ġifiri rasu. Bla xar, għetifimni? Għekkellek rasu bla xar, għasli tkun nutli, ġifiri. Mish ħana jidu għalda u kinnis li għandhom xarom, ġifiri bil-għara, mish jitla. Forgi, there is nothing, ġifiri fil transplant u għaffaretek, imma għaffaret ta' prodotti li għandek xarek bil-għara, forgi għet li Pero, għal-min għandu xaru, għet jaffiflu, għal-min għandu xaru, għet il-volum ta' li għet jinqoslu intenduna li meta kalli ċerti ta' għandek ċerti xar u meta tikber, jow għot t-verti jissi għaddi zmin, meta t fil il-hair loss, għet volum ta' xar t-nize. Pero, ten god, għal dar prodott ġifiri, konti għet jimsi barra, nejda il verta, u ċemplu li ġifiri fuq barra. أو أليتر كريس كمطير كمطاجن طيب. كميرا طيب. فرحان عش أش... عند شاري تيتلا أو أتيه دول كل حال تجفري تاك منو شارو كم حاف فيف لهاف فلا تجفري

Dan huwa prodott li huwa um, xampun bil-kulur. Issa għal-dawk in nis li id ma jizbaw x'arom. Um, per sempi għom um, minnaħalli 4 um, weeks, jew um, 5 weeks, 8 um, weeks, jew uh, 9 weeks. Dan huwa prodotti. tajbin għalihom għax jirġa, it um, il-kulur l mm -hmm. Il-kulur ma jisa xie fejdja. Isse għal-tmur għal reds għanna dan il-xampun il-conditioner, huma għal fuq il-Reds, il-Reds u tendenza li fejt jiftit mażmin, ġifiri jek kinti għan kandek xarre kabjet li bjadlek, bieħ l xlabjet, ma jibax xider ta' sekkile, għax jitu li għom mi 15 ġurnata wara t l nista' naġġamlu il-Roots. Dik il-kas tista' ta' għamer il-Hairline, u xorta zeba, jgħon nkella tuż dawn il-prodotti. Il-prodotti li huma tajbin ħafna, li huma xampuns, ġifiri, għandek il-trattament u koll, li huma bil-kolur, għandek fuq l-ahmar, issa dan li għahna konna n-użaw fuq l viola issa dan konna n-użaw fuq l viola għahna għal għandu xarra blond. Pero xorta jista jintużu, ġifiri, xorta jktrit għandek xarra blond, tifimni, jgħu bliċċjat u għaflabjat, t-tifatu zaħdan.

ادقنا بالدوحة بالدوحة انت سفاس انت فهمني اما نزاهة دائما جبيني تأمحوا من حانوت أمن نزاهة دقنا جبيني بيش حصل دقنا وقال بيخ بيش ادقنا تقفص اذا اندلا بيات فصبيها بلا بيات ما تدنس وقال

ċi trattament? ċi għan t-kallima fuq trattamenti muċħu dal... Trattamenti ma tal hair loss? Trattamenti nasa pux tal hair loss, nasa pux trattamenti t-kallimna. Xie kallim trattamenti loħra? Xie kallim min saqsin isma, trattamenti sista? Ja, trattamenti jek skont t-tip xarari kollo, jek kenti t-treatment masks ta' jie, pijġifiri, Um, mor fuq l-organic jew fuq l-orange mm -hmm. l-oħrajn, dak tiżgħu um, darba fil-ġimgħa. Darba fil-ġimgħa. Jew darbtej fil-ġimgħa tis. <laughs> Skont ikonduzzjoni ta' xarek kien. Mhux Jekk inti għandek konduzzjoni ta' xarek tagħmilha ħafna bleach pereżempju, jew tisbaħ ta' spiss, jew m'għadtix naħna nif se tifini tiblgħu jaħħa ta' spiss, hemmhekk tendenza ta' xara qiegħda weak. Allura forse forsi tiżda ċerti trattamenti. Nipreferi jiena tuża treatment instead of con conditioner. <laughs> biex inti t-tijabu. U dartaj fil-ċimbran, d Importanti. Għaxin kalla l-enerġun għal-kutikil u matiħu xil-beneficju lijem fil-trattament. Un bħat n-sibu għal-koper. Għal-koper, dak għal-mi għandu per-eżempju xarru koper. Fuq l orange jem t koll l-oranġ, jfejt jazzet tas-spissu malaj. O t li sajf inti t

Ġifiri, minni kollu l-lajt. Minni l per fuq ċari. U per eżempju. Tista tużda, per għandak il-ċari, jidum fuq il-brown. Tifimni, ħaj il-bess iżjed, il-brown sabiħ. u, ħaj mur fuq il il lights u il-tabak. U s-sakandak brown, u għandek il lights li maċari.

ام او خفنا تيب تاب بلونس تسمي بشيء زوم لوك البلونسا بيه تو زاد ان الكولور من عند شاروجي في السكن لك في كون ناس وند نتكلم وعند اللايتس اللايتس تو زاد اوكي شو شورت ما كان لا هي البس تيت تفهمني او ما لايتس هاي باسا بهاي لايتس شورت اللايتس هاي باو زبي هاي باولك شتيب تايس فاريتي كول لوكال داك لسفار تشارلز فالوس بس على كتنيلك ام على الصفار اللي نزلوا هنا الزبا مش البليتش اوكي

Semmek t-waslek, semmek t Għandek ċertu steps li semmek. Mela, tajni għom informazzjoni tajba u tajni informazzjoni li għanka dak kun issa zidni l prodotti uħrajn li għasaw sibu l-kondizjoni għanka trattament, kem għal dawk li għandhom xarom u kif u kolanka għal mi għandhom xarom isfar. l sibu s-sitta dawk li għandhom xarom fuq il-koper, fuq il l- fuq bleach u Importanti,

Ma tabbax labbjat, p'eżempju <pelled being HD> speċjalment l-aħmar naħseb. Eħek il-bjola l-aħmar u l-copper iżjed li anke l-brawna tifhimli? Mela wertajn jagħmlu l-informazzjoni, ħanaddubsa għall-prezzijiet. Sinju, dawn tista' iċċemplu għalihom fuq in-numri li jkunu qed jidru fuq issa ta' televizjoni tagħhom. Li kont anka fil-bidu ma' Mario ma xi kultant il-kliemi ġi b'aċċi rasa mbagħad il xi diskors ieħor. Kien hemm min saqsin isma' darba darbtejn, u kell hemm anke mbagħad l minn darba darbtejn messaġġi biex minn fejn jista' jakkwestaw-prodot l-inkun u għedin aħna nitkelmu dwarom. Emmek kuret jider il-logo tal-prodott fejn nkunu u għedin nitkelmu dwaru u anka il-numru tal-telefon fejn u l-parkoti. Tistaw il-ċemplu eżat, tistaw il emmek u jkunu jistaw jgħaddukom, jistaw anka informazzjoni minn fej anka tistaw taqwisaw propju dawna il-prodotti ġifiri t-dej uġi ċemplu emmek da kuwa il-numru tal linger tal-Extreme Trading li jinsabu il-fkura li huwa 21660795. Al-prezzijiet, il-prezzijiet

Flimkien din 2214, ġifiri wa għapret stajet. U separati għedin 1350 u 870 xaħġa. All right, mela l xempu il-kondizjonar u għet jistajju xieħ separati, un kella xieħ 2214. Ovvijament, l-għol darba t bħala pakket, jġu propju bħem ġabor zaħġ, ġabor zaħġ, ħafna. Umbat u għet u għavjament skont kam jużak, jużak trattament, jgħu trattament għaktar xempu, jgħu jistajju xieħ 2214 al għal-prezz ta' kull set ta' jieb ta' ċempu għan trattament li tkellimna dwaru l-lakme. Senjuri ċemplu għal-jom, ektidu għaktan informazzjoni għanna għaddina għunekka li ibbatunna l-SMS fuq numru 5061750, għan kun jistaw l-ura il-mistoqsijt li jintkom għaddin istaqsuna. Aħna għaddina għunekka li kom, iċxol u għatana u għadan li ju, li għanna għentukom serviz u serviz jirkun ju u kolli jasal ġewa d kif suppost. Grazzi b'għaw minna u ftit hini ovvjament sen komplu bil-program tana, bil donne se sen komplu kom aktar eh, informazzjoni u sen tukum aktar offerti speċjali li jikom il-telespettatori seguna Mela jina unek istagġejt ħdej Mario u anka l-protokonista ġdida li għanna propju dan il-sena propju Ellison lum fetħet nista najdu il-sena flimkien maħna u kol u koll flimkien u koll Ma għu xan Mela, Mario, jidin naftijt għamilna xaħġa differenti l-lum fuq Ellison. sen l-għal ta' għu għal-sena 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 u bil ezzat. bil

illi forse ħatiju ma jerax pal-manarak jena, forse ma taħli t ma jena hop, imi t Muxek, u għarinti il-persona li, ovvjament, u għaxolti għagda. U għaxolti, illi xarri, there's something missing, xarri, illi xarri, illi xarri, fuq il-koper, fuq il-koper

U Mela, Ellison ħatibqa maħna un-ekku ġvera ħataddi l-esperienza fl-imkienu kol maħna, fl-imkienu kol anka mal-meħbib tħana. Barra xare, kem xaħġa ħor għalek t-ixti, per essi t-samma maħta meġ make-up, nasa pal-make-up kol. differenti, meta, ovjament, xib tal-bijax, bħuħan għajdu meta segwil program. Dik il-bicċa taħħar. Meta tal-differenza. Meta كيف كانوا كيف جاوا فهمت هذيك البيتشا تعيط لا الزيه مين بدلو جيت فالي البو ولي ديك ديك النعره ديك البيتشا تقول لي تنالا جاوا جاوا ها كشفي تو جاوا بنا حفنا اش ديالو طيب طيب كم عندك فال اثنين عندك اثنين عندك لل جوليا جوليا اها وجيمي هيا الافور في الاخر تاع النار اش جيمي وجوليا نزل مولم توم بوكس نقول لك يا راونا تي راو الماميو كا يا راونا حسب الكوز تاع كيف خاطر بدل ملا وزاينا البرودكت تاع الشامبو وان كات الكونديشنر على بريت 975 و999 وزاينا الشامبو تاع الكالير تاع الكالير تاع الاورغانيك تاع الاورغانيك تشوف ليه ما من نشيط الكال فور تاع تاع الشامبو ناتورالي ناتشورال <سؤال> اوكي اول رايت ملا حمر روسن تاع مال انا اللي لورنا وكل تستنينا انا وكل الجوزيت فين فيلم كيما وكل سان كومبلو ند of diskutoftit il-moda xwihet jistaj saj sip anka f'dawna il-ġimat li ġajjienu sentu kom kol prezzid verament tajbi għanka għal-hweċ li nseba għonek mana. Ibqaw mana.

أليسن كيف بدأت بدايتي للفاونديشن في فترة اش لام لا تاعي نيا عند دوك النقره الزايره ليش يزبل كم يدرو عندو ران اتنين ماجنا ميك اب نقره وعندها فيتشرز كبار لي لي الميك اب هيو تصبيه فوق ادي ما لا كيف رايته ما لا ولات لو حاجه تي لا لي سنش كيف عملتها فوق ديش مالو عندو نايت اللي عندها دراي سكين اوكي في الفازي جا سكوبرينا شنو البروبليم تاع دراي سكين تاع لي سين اش تنحسر بالمسونيا لي اي ظاهر في وقت قالت لي في الصيف تكونوا اي لا كلهم هي بس ايه كل شو جفيرة إيه, ايه في الفاتو زيت العيل من ابوستا بيش <تصفح> تقود الاكتر سموك <سوى>

زيتنية وجبيرة تكون تكون أكثر كتار أو أكثر تمشي في الفات أوكي. Okay. مش يكون لبيستا زيت يكون لكتار من الرز اه eh, من الرز um, ام شو ال... ال هنعملو okay. لا هن ملا ام جاب ديتا ولا الفاونديشن او الفاونديشن باودر اوكي اللي لسه سن هنزوم ملا دا شايفو الناتورالي بيرو هاناتيا ام داك النقره كلر فوق برونز اورنج ايسو اوكي اول رايت

والريت لبس مش الكل حاط يشرق ايه ويردي كول لوك شوفه ويردي إيه. كول لوك شوفه صبيها وسنك زبيخ ملا ينها نهليك <applause> تكمبلي اتك ما تنش تعمل بلاي شادو يما لا سارة هو رأى انا رأى هو رأى ملا ورأي <applause> سوربريزة اليا وانكاليكم خمون انت اعمل جزيت مليونك تيسل برج فالتاب او مانا من قليل اه هناك الجزات مليون كتيس بلد فلتا جبنية هناك حلوقة كيف انتهي؟ طيبة طيب هفنا هون اللي نقرأت يعني اللورنا اللوم ورا في لا صبيها كم يشرق لك الميكاب وينا الصوت مدنجنا هاي نيا ما اللوم

Mbatt, jina nafli li anka ġo, jinti ġip anka posta l-dawn l-izmini jieġi, fri ktar l-uktar nesat sejl, u sejl. sejl, ma sejl tu ħafna kif ta' inti għaxi s nibdew bl-il-bisi tal-okkazjoni ħafna telespettaturi anka ċempru li ħabba li l-bisi ta' tfal, inwedom li kif jaslu eżat ta' tfal tal-preċet, ħanġibom mal-lewa. Tajjeb, kif jaslu eżat, inġibom mal-lewa. il probably bi bliku il-ġima diħla ma ta' wara. Mela, il-lum li l li ħanurukom, li ħanurikom ija wahda għal-preċ ta' 39 u jek tiħdu t-nejn, rails, jek tiħdu t-nejn min da' rails, ikunu, dawli ħanurikom kollek, ikunu bis 50 euros. Issa,

fair, ma' telespettatori, mux kolla jkollna sizes kolla. Ezzat, fjallek ovvjament ma' prezzi li t-iġdaqseg. Bċċit minnu fada sizes zar ħafna, bċċit minnu fada sizes gbar, bċċit minnu sizes ta' nofs, għallura xaħġa naqdu għom ma' telespettatori. dak li jissa, dak li jissi, dak li jkunu forsi li jgostaw u kolli ġvera. Dini għu għahda minnom. Ta' 39 u di Iva, bil-ġakka ta' kolla, ġivera u għerti. din għandim.

Bellet. Ixfil għanna għallu għren tiġu. Dat, sir. Kuna ġenna tuħ, għalli nara għu differenza. U jadik jittib talib saromina li kull għandu bżon fil għarda robba tijaw. Ekku. Mela. Dadina uħra għal prezz ta 39 uġbera. Uħra, 39 uġbera. 39 kifini bil-boller kollu. Issa dawla għannu rikon kolla u ma kolla għal prezz ta wahda. 39 ujektuħu tne jieġu 50. Għal minja jidli forsi. Dinija sajziz għbar. Di vera sabiħa. Għandek id-dubletta tweet kifetna raħtajib ħafna. Ija libsa sħiħa jaddatta adattata l-min forsi għandu fti dżajra za, għax metta jkollok dan il-penni, dat tip ta' katt, hija taħafna l-min jikollu za. Kif tistaw tara, għu għu ta' ta' għu sorry, ta' ta' tweed imħalta lace كريت نادر كما هو مش لدر شاف ما نسيت اسوي نيوش لدر او نك او هذيك النقره زايره بلوسه بلوسه ام او فلاترينغ هافنا داون ام بات فضلنا منهم سايز كبار او الدار بوهرا وحده 39 وفيرا هلا وحده 39 و 50 اليغانتي فيرا اليغانتي مالا وحده 39 و 50 أنا هذه كمان الورم دين كلاسيك جاكيت لكن مالمين مين نافلي احنا نافنا تيليسبيتاتوري اللي هو الموضه هي وكل شهاجه اللي سن فكريك تزاي ام هي

all shades of blue.

ħafna yellows. Yellow canary yellow, nibdew mill bright yellow, yellows is jett all shades of yellow moda. Oranges u ma top colors, ovvjament it turku għasul italian pink, daw kuma classic colors n-assoċja u għdejje ma' tem. Pero għadni kif anka bħalissa jina nibda nirċev kalketilogs mill-firju u ħajkonna u kol ħafna kombinations. Daw meta jibdaw jitlu nibdaw naraw. l għal-ġimma frar li ktar it-tini ġimma. Laj, zaqsa ġifir. xorta kxitwin ħana rawu? Le, mux xitwin. Le, ikunu mezzu temp. Ikunu mezzu temp. Peres, ikunu għal-na il għal-marzu mejju. U l-mezzu temp mi għawġi bħafna okkazjoniet, bħal-nu ma ħafna tiġiet, ħafna praċetti dak li kun jaxseb għabel. Dessena romina ħana rawu ħafna kombinations. Per eżempju, Royal Blue ħallat ma l-isfar. Orange imħallat ma l-isfar, Italian pink imħallat ma turkwasijiet, ħajkonna combinations very nice. U tibdew jiġu l-omos u koll dawk li tħobbin. Iva, iva. nara minn kollox. Mela, daw li l-bisi kolla li jett naraw l-lum u ma għal-prezz ta' wahda 39 u 2.50. Issa minn irit wahda ovvjament naqduh wahda. Diw kollox saħalwa u partikolari. Tara bil biss Għanna t minna ġifiri kull ma fadal t-nej. Narra t li bis verament. Dik Mela, din xaħġa li dis-sena rajni ħafna u dawma u koll il-bis. Iro minna dista faċilment il-bisom mezzu temp. Għankab xaħġa ħafna. Xikar minn ħafna. Fu għajon kella. Mien għahna nħobu ħafna l-pinafors. Pinafori għax ħaġa l-Italjani. Kwa Veri jizi li t-istatir bisa Di partikolari minz, di vera to li lili

vera helwa, l-kemmija sajz, jizgħu għal għandek il-kattam. Nas materjal għanda di. Għafna sabiħa. jizgħu kamoċċa. Jilla, jizgħu kamoċċa. U vera. Wahda jgħal prezza 39,50. Infakkarkom li kif għalet Romina, ma faddin nix għafna ġranet bissej, laħna s-soltu l-ewel t-leġġimat taj namlu bissej, lissa ġa bada jitħol xie stok ftit zajra stok għanka s-sejl. Unbat wara t-tillet ġima tajannar jannar, t u t-tillet ġima na' ilbu li xtaqt najtu kol saqsew li ħafna nka l-cocktail dresses. Cocktail dresses ma nistax najt li għandi ħafna bis-sejl. Eh, pero fadlinna xiftijt li juma ma tajbin ħafna li jibdew min 39 għalek eh, dak li kun rit jew ċempen jew nkella jidġi biex eh, jiprova. Ok, għal dok li um, kolom xie okkazjoni dawni zminijiet specialment issa forse għal dok li jedini preparaw xie għajje kol biex fi zminijiet ta meju ġunju. Ehe, um, palissa Inkun għiddiba jek najt li li jahna għanna b-stok għatta post li għata jieb għal dawk izminiet. E, Bħalissan kun limita ta' għafna. Naħse, jina nuhu pjaċir imur il-ħanu d-dajjem. l unika t-leġġimat li matanċ nuhu pjaċir u ma dawla għu t-leġġimat ta' janna. Għax jisa kinnis matanċ tkun tista ta' għdjum. Bej matanċ kollok sa' jizjes, per un batin kun nista na' għdjum għal prezzi ukoll tajjep u U t-leġġimat u kol fa' Nibda nara kollux ma jkunx jista' tkun. Imma għal dawk li forsi għandhom xi okkażjoni meta wieħed jista' jaħseb għal hija. L-ewwel ġimgħa ta' fra jibda jidħol israq's. Ġiferiċin U b'għad jekk forsi jkun hemm xi telespettaturi, bħalissa għandna żewġ listiq kbar. Sewwa. Ta'tfal biex inċemplu dis-sena ma nistax nifhem kellna dimand kbira lil bisita' tfal tal-praċett. Allora, id-deċidejt li n-uħdu l-om il-telefon. Miex polissi ti għaj. Per tu Perżissi xem, bħal-tazmin sena u kol konna ġibna ġaħġa u kol-tazmin tal-praċet. U għun nisbaw jiftakru. Pero tal-praċet ta' t dawk jas. U għedumni la jaslu għabinna. Għax dawk jina. Sibostet nistenni għom. Għifiri. U l-praċet tina għratar. Għifiri. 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 Għal-għal, l il-mamiz li jeti dejjem, fiss minn dawn ġemmit li ġajjien, ovvjemen, zgur ġozet sej kolla ċan, zgur biex u kolla ġibin u barra minnek, biex u barra minn na u Għafna li iħallu l-mobile number taħħom jinn l message. Mela, fejt jistaw ċemplu li jinn iktaj salbed fuq 2 1 2 3

li nkunnu għeddin jidrub fuq setta ta' kom biex għandak ma' s-sibonix fl-istess ħin xorta waħda ta' kol u Mela, grazzi ħafna lilkom li tkunu dis-segwuna l-offerti speċjali li kena propju l-lum, l-lum kena l-bisim li l-unik tejsel bil valletta morru ħataraw u koll fl l-offerti li għanna, xofferti offerti verament kif smajtu u għal-prezza 39 u ġvera kull libsa u minn jażel tnejn nejn għandkom il-ċans u li t-nataw għal-prezza 50 u li huma verament prezzijiet li huma tajbin ħafna

Mela mi jajsa naqdet l-ussenu kem jajdu li xorti fuq aw kem u kem kidbu Għaluli li li u kol tanunek Taf li janka kif ratek sin għalfi kem intaħħan kif ratek diħla Eh, kolħat ħat intaħħan

الحت مهراس امبيو من داوكنس اما تنت انفير هونس لادن فل هومز وان كافستاري دي كان كومبانيا دي كلير وراتلانسانه تقريبا ينه ترشنيت لو املو سيان كاب شولين عملو هنا وشول اوفيرنت شولت اي دان وات تبت شول اوفيرنت ام كوميونيكشني ماتل سبيتا تاتانا لي منار هومز من داو الكاميرا اه. سم دورين إيه ويا يوفير امهنا او حفنا مع الناس عشانكم اوفيرنت اكثر انت او عشانكم اوفيرنت جلطه كم اكثر من الناس اما شي حاجه صبيها هي انت اما شهات عندك لي اسبيرينس اوف ايرامنت صبيها في نفس التسنين لو ماما متا شهات وقالت لي سبيتا ام كم تو بينا لنزوموا لا كومبانيا وقت <متحسن> تشوفي لهم بطوله في التسنين كانت ميت كانت خليتنا وفعلا كنت على إيه بالك كنت بارك الكاروت أودي ماما كانت كلهم جاره شو كانت تايلي <متحسن> بارك ما تجي هناك باش تجي تكون تشي خويا وك وكنت جيلي ندخل الطاوله للماما تاعها فعلا كانت سمباتيكه حفنه وداك سنه كان

Aħna naraw il-program, aħna naraw il-program, ma nafx kem smajtu dal-frazi. Jien hu pjaċi, jifemax, li tkun għetamel ikunem il-respons u Però Pero jina ta' li u dak li kun il lumu kol għetjara xaħġa li għalb jihdu li forsi ovjament, ma tajegġu l ta' wek, ikun għetjara għalb. ma U meta iġu l-ħana u t t-jaraw l-oġġet fidejom jipruvaw. Dejem differenti. Il-kollezzjoni li għanna l-lumet n-nota li jem ħafna koluri. ħafna koluri, dis-sena etna iġakramina ma waqfux: Il-fatta nka ġezet. il li għajkonna ħafna koluri nka d ġimat ġedda Iġiġi li Kenna jena n Issa forsi n-ġibħadar boħra għandġiġ kampjoni

Iġifiri, mux sanif u bil-kolur, izgur la ma għafnix fi xitwa. Ja, faċa nawna għafna, il-tikta li għanna unnek, il-dawrinu kol b'dawn il-zirkoni. Il-rozetta reġa kienet moda. il vera sabi, di vera sabi għan mense, immen sabi Issa, dak iċorket, jina ma għaxin inġib kollox, pero dak iċorket, jem katina il-ħanut, u l-imsilet parriċ, jahe. Iva, il-katina hija katina, un-baħt għanda xitlieta, lemmu law min dak loċu. daw. Ija. Il-xol wa rodjat biex dejjem min fakar tal-espettaturi forsi għal-min jina għatmana l ewel darba. Il-xol kollu nik fri u rodjum plate diġivir għandek materjal tajjeb jieb hafna. Ok, għan kompli l-għak koll dan l aħmar vera Il-ħomor zbi. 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 Il-ħomor il ħomor zbiħ, il ħomor zbiħ, il ħomor il ħomor il ħomor

Sabis, vera jixra. Vera. U manne il-polish għamlit li dorje. Vera sabis. U l-lum nix tiħnajti telespettaturi li jina għamlit il-makeover għabell il-protagonista. Kul ħat iduru maħna. Dar mi għaj. Mela. Ammek kol għamlik għetnirawdu. Turquoise. Turquoise sabi għafna. Nadu min 50-25 sinni għalli Rajtu għom għanka fuq il-mejt u nħiġu għanduru għom. Għan u rinna għra kif jinti li b-sadak. Mġib ċemsilet, li ta' spettatura għalix ftit Għalix, emmi l-imsilet parri ċeċri, għat dak li jkun, jista jħuċur kat wahdu, għat mu obligati hu għaffarri però pero emm għafna bil-koluri li jgħablu maċri. Ezzat, ezzat. Fuq għaut Romina, kam il-darba, ikun bizzajet kultant jgħak til-bess

Mela, kif kontet najt, jem xie msilet biex tam għal maċriket. Min rijt jixtri l msilat min rijt jixtri s-set, ġifiri. Imma li kolok biex ta' jdej jem ta' jie. Ekku. Għanna dak da Arada, arada. Arada. Ika mtsuk ma jitu uxi, na kri uċu l-em. Da, vera sabih, da, da, sabi da. Illa, Vera issa, dan... Da. Għanna l-aħmaran kada nara. Jekket jara u sewi telespetatori u

Tijak mux minn għandu U għanti daj kukol, ta' nasja. Għanti daj li. kukol, ta' Għbir dali. emmu Daw sbieħda, daw għara. Kuluri, block colors, najdilom. Kolla kulur wieħed u l-fossa sir ħafna, vera ħel-wieħed. Bellezza, lum ġabetina ħafna minnkom kontu għedin t kolli kolla differenti

Mara li ħor għadlek xorta. Daka bat ikun irriti sipil sejdu. Dan il-gold stone u hemm l-imħal. Ma jistibu l sejdu. U sejdu Dawn il-gold għan t-iġ naqra sa' għax għan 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 Ara, ara l-imsilet. Em l-imsilet green u viola, għax tista ta' marga maħaf l-imsilet. Għalek ġibt ftit imsilet biex. Fejnin tħalis ta' l daw bronzu għol. Da' Daw imsilet biex ta' marga maħal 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 dal blu, maħal maħal l maħal maħal

Immens. Black and gold kien moda insomma l black black jiġifieri jibqa' moda dejjem. Però dis-sena kif konna qed ngħidu kien hemm il-kuluri u l-kuluri ħaj jibqa' għaddejjin. Mela ħanfakkar kom ukoll fejn tistgħu ukoll iċċemplu lil tara sal-Belt Valletta fuq 2-1-326-5-6-5. Tu għandha bil-265-65, illum tkellimna fuq iċ-xriket, naturalment il-kollezzjoni hija mhix biss fuq xriket meta aħna nitkellmu ma' nsibu fuq ovvjament għand tara sal-Belt Valletta kif ta' fu għahna kull-ġima ikon għadem kollezzjoni sabiħa. Issa, ibqaw maħna fil-ġimat li ġajjien, għax il-kollezzjoni mus-sejjifu, smajtu l-Giózette tajt, smajtu u koll l tajt, kif u anka u lil mario il-lum wkoll fuq u prodotti ġatta ta' xar. fil fatt din li għandu sabiħa belle donne, l-Lussien, l-alke minna fis dajjien seba sena issa, d-dajjien għal-ġġdida. Bil-fors. L-istawfri għattel-spetattu xikovjon jentu kunta d-dajjien.

Ninforma ruħi. ċinu moda? ċanġi, moda r-reżemxie. ċanġi, semmejna l-ġożet, għal-tennaw kol fuq l-hwejjeċ l-kuluriti, fuq l-oranġo, fuq l blu l-kuluri. ħafna l blu firri għandek kollezzjoni sabiħan ta' fuq l blu li setmur ta' ħafna zgur fuq. Nistanajdlek l-ħarħħaġa, l forsi minni ċempel, għaxħan i bdel da' l-ħinijieta l-issa. Mela, bidde straight.

biznis ma fuq xirkat partikolari. Żgur li niftehmu għal xi xirkat li huma kollha differenti. M'għandhom xi ħaġa partikolari kollha kemm huma. Lu, thank you very much. Naf naħtibqa' magħna wkoll ħammur nintaqa' madorijiet. بالنسبه للامانه للدوريات ذي السنه ما كيف انتهي سنه هنا طيبه, طيبة. <applause> كنا مليت طيب <applause> هيني مع <ما> الفاميليا <كان> <applause> طيب طيب وسنبداو سنه اخرى ورجعنا ادين فيلم كيل مال ماتين باش نرجعوا نسيبو بروتوكول نستاو هنا namlu għazbaħ mill-li. Dillin sabu għawnek, għasaw il bambilla għal dal-buħra, għawnek biex natu kol servizz se telespettaturi. Ekku, ekku. Torjet, kelli diversi telespettaturi saqsaw un diversi mistoqsijiet li xikultant, nina issaħ nibda najdom, għax kważi kważi tajtom naqra taa... saqsik, ta' ħar ġvera, biex nkun nissan kan saqsi kwa għatlin kuna dinit kena li tajjeb. Ehm, ehm, Law faħru għafna. Ehm, Il-roknatijak il faħru ħafna nkal-wej kif tispiega ruħek, ovvjament, ja persuna

n-nis l-skanta tel-espetatori ta' namlu nek ħafna għal-lix attenti għal-kull ħaġa li jahna namlu n-nejdu pero kemm skanta kem s-sipu kol minanka jibat bħala ringrazzjament, kena ħafna s-semes, mux bis b-sewna, pero xorta wadan hu kol Li mir-ringrazzjawna għanka tal-servis li n-tato, tal Mela, kellib bċaħattu kolli għalli li għandu għetti tlawlu xifti t-spots bojot taħt l-ajnejn. Nellik l-verita ma stax niftem se, għal ma dittelisa l-spettatriċ jinsal mila minna unnek uċan fil-tila. Bixin nkun nista, nifem eżat, għax mkunx naf eżat xin jitajt. li kienu jizom boċċi zar bojot, تحت عيني يا برو مش اللي يخبطوا مال مال ما الدوره تاع العيني وما الشفره تاع العيني كنا دي فوق الجلده باش نفتهموا واش تاع كنت عارف اللي بروفات نخيو منكم subaja bittaj mm -hmm. mm -hmm. uh, li unigrifom, mummix white Whiteheads u ma li u uh, laqqas u ma tibta fellu, la xin pil-fiz U ma vera um, ħafna, u xtaqt li forsi saqsijik biex mm -hmm. tuħu tit informazzjoni min għande. <gazano> Naturalment. Um, liuh, <gazano> <bi -tajid> li ekko li ħalli biex tajt Naturalment, jina dajem nibda bil-premessa jina min iċat naħra li dine tal-espettatriċi u oħrajn bħala l-ura dajem l laħjar ħaġa għawwa well, jissir konsultazzjoni yeah. li dak li kun kun nistaw naraw situazzjoni kif inni eżatt. Illa lix kif b'niedem jispiega tista tider mot. Pero meta taħna mbat naraw il-ġilda tista tider li jia differenti jieġi fi ridun nuqodu attenti fil-ma situazzjoni nkunu. Pero biex neqpa fuq il-ġenerali, Generalment, kif għaleti, dinnaħa li naħa tal-ħaddejn il-parti ta' fuq, eżat qabel ma tibda il-ħofra tal-ajn, emmek generalment ikunu whiteheads. Issa il-whiteheads mux neċessarjament tkun tista tneħijom id-dar. Għanzi, ma nirakkomandax il-li bnidem jiprofa jneħijom id-dar, il-għal li proċess partikolari, għanki jek dinitkellem nitkellem tont, għanki beauty therapists, mux kolla jneħuħom, il-whiteheads għax huma partikolari titkun tafxin tagħmel bidejn sodi u delikati u fl-istess hin irritu tikun il-ġilda li tkun preparata u kol il-fatt il-li di u bdim il-mera u bdit t-provat neħi u palma t-provat blackhead anki blackhead mus-suppost tafasa il-għalix tista t il-bacteria li jem jiex naturali fuq il-ġidda tana illi li da kubbat jif l-pora u min tuħroċ titħol il-ġewa jieġi min-flok namlu Iva, għalu tejn din qed iddaħala il ġewwa Issa, jiekin titmurtam il-fejxil u dikinar stess Jow, lada, jek inti tkun għamiltu filaxija, lada, ikollog dik il-naqra, hmura fejk jnjem il-blackhead dik ħaġa normali. Illa lix biex tneħi blackhead tittamil ċertu stimulazzjoni biex toħroċ. Da kullħat xe darba kellu ponta, u kullħat kellu girfa, u kullħat jaf, illi jek inti stimulazzjoni fuq ċertu parti. Tal-ġilda għallura automatika se jkollok kollok mura, pero dik tmur, mur pero jek kinti id-daħal l-fjammazzjoni il-ġewa fil saffi t tal-ġilda emmek kinti għed situazzjoni fejn il li tal-ġilda tkun t-tamillom l-ħsara. Il-qoddim nif-provan ġip anki. Um, ritrat, jon kella ritrat grafiku, iktar minħa ġohra, e, li juri il-ġilda kifini u xieġri me ta' bnidem idaħal e, li fjammazzjoni ma' d-dawra tal-pora, għalek tkun xamra fjammata, mux xamra għaxa fasta, xamra fjammata tkun tider kompleta min differenti. Issa, jekk in biex inkompli mal l-mistoqsija, jekk nu -um -um ma' mu whiteheads u jkunu iktar il ġew iktar fil-ħofra, emmek whiteheads jikbru kol, Ġili jikbru viċin ħafna tal ajnejn mm -hmm. U ġili kifat tajep inti u kol sa' kum ix felul l kelma felu, bil-malti t tkun Zew affarijiet. Jow skin tags illi jena you know, pala beauty therapist għamilt tahriċ fu Advanced Electrolysis. Dak jiena imħarġa biex inneħjo. U pali xiuħu tilikona minna l-kors konġibt wahda li kienet specializzata f'dan iċxor. Mi għaj kienem kollegi uħrajn li għamluħi ġifiri għahna nistaw namluħ l-istess toqgħod attenta għant minn tmur. Il għaliex li dejn mhux ta' kulħadd l-istess. Aħna nafu li anki borma minestra minn għand persuna toħod ammod, minn għand persun oħra toħod ammod ieħor. Aħseb wara f'affarijiet li huma delikati. Jista' jkun ukoll ikunu il għaliex il-ġilda hawnhekk tiddajef. Jon il-famus kolagen u għemmek jibdew jidru il-pockets dawk il-dwawar

u l-eye cream. La li xħafna drabi ta' jkun mbajt ħedżemmek nsibu li jow ikunu edin jużaw moisturizer li jkun xaħmi jom jon kella mobbi ħafna fuq il-mineral oil. U dak ma jimxiex, dak jippa jemmek u jippakja fil-pori u l-differenza ta' bej whitehead u blackhead blackhead għanda il ta' fuq tko ikolla il-melanina iġifiri tiġi sewda. Mentri l whitehead ikolla l-ġilda fuqa allura ma l-arja u ma toħroċ. Allura trid toqot attenta. Anki blackheads heads jafu jikunu partikolari, jafu jikunu diffiċli. Għalli xin nintaq għamma ħafna nis, per eżempju, illi kollom il-pora fuq tkun il-iqa ħafna, dejqa ħafna. Per un meta metat neħi il-pora isfel ikolla zaq

il għaliex għandu l-kalendula il-li iraqqat l-infiammazzjoni uwa antibacterial u għandu l-propolis u kol. Il-propolis huwa antifangil u kol. dejjem edin nuza affarijiet il-li met enti tkun ftaħt il-ġilda għara li tkun għamilti la fejxil, enti għed terġat ik-kalma u terġat podġi situazzjoni Jek okay. b'nidem jajt ma jena għandibżu bżon moisturizer b'saħtu, għallura um, kif nistanam min moisturizer b'saħtu, pero ma najg ma dawk il-whiteheads jo konġestjoni hdej lajnin. B'nidem jistajuza il-rejuvenating serum taħt moisturizer illi kun organiku. Okay. Bħal moisturizing day cream. Il-moisturizing mm. <laughs> day cream, per eżempju, jintuża mal-partijiet kolla tal-witch u il-rejuvenating serum jitpoġġa taħt il-moisturizer biex inti l-iktar li jemżon per eżempju, tibda tinduna aħjarni huħsi no. plon tibda taħmel għamil emmek jow id-dekolte, aħjar nibda ni huħsibu jow madwar lajnien t-għamil tikka żajra u kem-kem t-applika u bat t il-ferming eye cream il-ferming eye cream u koll irritikon partikolari illi jagħti l-ajnuna jissoda l pero minnar ma jħallidak -hull, il-tidlik. L-għalli xħafna nis jajdu għajnejom um, jibdew jikluwom, jibdew um, idemmaw. Zgur ija kas اللي من تابليكا لاي كريم ما يكونش تابليكا حتى يبكون تابليكا ويس الجوا يا يدولي مايكيناند بزون هناك لا ما ينتمس الا ليش او هناك تابليكا بالفتيت اللي كولك فوق الصبا تال تابليكا فتيت او بسها نستس داك الكريم سينزل سيا سيا لاين كول سميت انكي الجوا لاين او مين jedaħħal laj krim għawġe, għax għawnek jikollu f-tit Le, jidġi applikat għawnek bis, un-baħt, bis suba il-li jikun xot kompletament, tim dejjem min-naħa ta' barra, għal lejn mniħer, tajjeb, u d-dur id-dawra Maddawra. ولا. memx għal fejn bnidem idħal eżat fejn jittispiċa lajn illa li xin kella inti seddelle kawnek u lajn sa tirritaj ġifiri u għu importanti ħafna illi daw laffarit u maffarit sempliċi per lo mfakru għom illa li ġdak li kuna għanki forsi nesa jow kultant tissa bdejna sen uħra emmin jisu jixri l-affarijiet bat jinsa jaj li kalli xandi ħafna xnamil issa nerġaw nibdew, nizawu ma xfuq li xkaffa ma jamlu xej Allora nerġaw nfakru għam ekku dwar kif għandhom Mela, dżorje, tal-derbohar nista għanka in l-telespetatori taħna li jaxna għanna fuq il-mejt bjons li għab tal-ġisem. Fil-fat, il-prodotti li huma immirati għall-użu għal-fuq il-persuna u kollu ma jinterinki li tkelmu dwarum kolli l-għalli xħafna nis jajdu jinterinki l le, jinterinki l-għal-kumplament tal-ġisem u koll. Għandi xiftitu koll mistoqsi specialment tal-dinistazzjoni li forse nistaw ankal għan l ġimat li ġajin. Mela, lebe Semmejt li u l-mejda ta' għanna ovvjament zewġ tipi differenti fejn nistaw nortu l-kullħat nistaw għajdu. Il-dawk li għedin i ma għalġil daħjar u l-dawk li forsi għandhom il-ġilda taħħom li jektar matura u jiridu ċaħġa aktar għawija u ġvera biex ovjament inaqsu mill-mitkim t-kmi, specialment fil wisċu ċu ovvijament ħafna situazzjoni toħrajn li u jħet ikunet jistenna u ġvera. Tietu kors ma jkuntu U ikkuna għemma ħafna diversi u komissoqsijiet li nistaw għaddu għanka l-ġimat li ġajjien, għaddu xa' ovvjament komissoqsijiet ninnota u koll ħafna mill ħintana na pero jieċa ħaġa sabiħa u koll li għedin nir-rispondu l-dik il-persuna muġvera li tkuna tibbat il-na uġvera kif suppost. Bara minn nekku koll għed tuttu għaw koll nofru għaw koll għanka il-prodotti fejn u għed applika u koll biex għanka jkun istaj Mela, tiċna duftit. il salv, dan huwa prodotti li jintilqa tajjeb mit-telespettaturi emmin li literalment ma joqoċ minna da. Dana, il-Rescue Salve. Iva, dana tajjab ħafna. Issa bħal-kwaninku ħaġa l egzema jow bila tarfa ma l-ewel jow kalla titt-tesperimenta ftit biex jessi il-kaptu ta' vera. Pero dawk li sabur kaptu bil-Rescue Salve sabuħ tajjeb ħafna jistaj jintuza bħala moisturizer ma l kollu jow kalla jistaj fil-partijiet li ktar li jem bżon u l-moisturizer il-day cream jintuza ma l-partijiet الشيت لهراين بنيدم يراو كيف راح يقبلوا يكون حفنا. ام حفنا دي سمي تالون برونتو اكثر اتنشن اكثر تالون اسا يبداو يندونا ومن هبل الكسحة حتي واحدة بدا الجلدة بالذات اللورا الجلدة تبدا تجبروها بمود ديفيرنتي لك كل ستاجون هنا نسيبو ديك الشي حاجه دي سيكون لاتنسيوني كتر تجبدنا عليها ملا 30 euro. Għanna mm -hmm. rejuvenating serum għawnek għandi il-flixkun il-żajr mm -hmm. il-li huwa għatnax il-euro, pero il-gbir huwa 38 -30 euro. Jieġi dan id-daqs il-li għandi għawnek. Okay. Okay. Dan għawwa il-tkellimna dwaru xidri xid sezzjonijiet toħrajn, il-boop and bat lift. All right, yeah, um, yeah. il-naftit ma il dwar. Pero issa għanna induru għalli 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 għalli

.net fejn tistaw tmorru ta' u kol anka il-prodotti u anka tistaw issegbu xie program li forsi intom tliftu. Naw nek nix insellem u kol li l li l-Lantea u anka li l-Redmir li huwa il-persuna li xolo propju din il-website u verament għaffar izbiħ specialment ma l-pupa tagħhom li tuwilde di dan l axar joy insal u nawgura l-kom Min l issa toħra emma kett naraw koll il-website fejn tisaw titlu għanka fta donnet nirċerbu għafna kommenti zbiħ għati vatu nanka dawk li jixti u parti fil-program tana jikun bħala protokonisti għati għafna li fil-website pero min forsi muġdaq segder li t-tan tan koll l-SMS li huwa 506-6750 emma kett naraw il-website li għabelle għal min jinteressaħ li jitħol emma kujra ftit mill-affarijiet li għahna jikon nawnek fil-program tana prodotti tintaqaw

Nfakkarkom ħafna, grazie ħafna, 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 ħafna. F'dawn il-ġimat li ovvjament kon għaddejn xorta waħda bil-programmi tana, fizz mil tal u wanka fizz mniet tal-festi, battunna u kol diversi mistoqsijiet l-esperti tana, u kienem u kol minn faħraħ ovvjament tana u taw l-augurit l u wanka li faħru kol anka l-programm tana. Nir ħafna. Nfakkarkom li tistaw terbħu rigali verament mill l l-fuq min mittewru rigali prodotti li jadin jatu propju l tana e, I prodotti li jistaw ikonu taqom immekke intaraw il-prodotti għu naturalment imbillu minn ġimallu għur għanna e bazikament t-kil uffa x-tistaw s-sibu għanna u kol e xampuż u anka trattamentu u anka conditioners għanna u kol xie trattamenti anka minn għandorijet i minn skin debut kritik emme għanna u kol minn għand tara papilla għanna u stifet emme għad u kol voucher interessante għafna iġi firi emmek nista u għal madwar 100 euro u aktar għal dawk li dini batunna l-SMS 506675 naturalment mxie mistoqsijiet li tagħna mbagħad iwweġbukom matul il-programm tagħna u tkunu tista' wkoll xi ħadd minnhom ikun ir-rebbieħ. Mela tintellgħu kull ġimgħa suppost illum għandha tiġi wkoll waħda mir-rebbieħa li rebħet mal-ġimgħat li għaddew li forsi ma sax kien magħna l-ġimgħa l-oħra iżda e, insap ma' na' propju l-lom. Mella, jina għamu l ma' Steve, grazzi Dorje. Grazzi lilek, tal-l-spettatori. Grazzi lilek, ġima l-derbohra biex inkomplu għaddej, jenta għu suġġetti interesanti li t fil-program ta'na. Steve, jinsab emmek, nista' mmur dejħalli fl-imkienu kol-inkun nistaw niddiskutu fil-prodotti li għanna propju għalli komi tal Mela mi għaj, issa għandil-Stif fejn għandil-Rokna li li għed-interessa ħafna t-tell-spettatori t-għana, ħafna ċanka dak li kun, ġili għanka nkun ed-abarra u jisemmu li program programm ta' tabelle donne, u tiskanta skanta jkunem ukoll kol li jisemmu kol xirkejjen, interesanti, li għamspiċet per-eżempju minn dorijet, li jisemmu ħafna Rokna ta' Dorjet, jisemmu kol Rokna li għedabħalissa u kol ma' Stif.

li jem um, t-presjonan uh, jankali li stess, jen li djem t-tallem u ġvera u djem n-siru nafu ħafna aktar affarijiet per messa programmi bħal dawn. U jina, n ħafna li koll l-esperti bħal dawn bħal ma l-luman del-RSTIF għal darbohra fejn jtijkom ħafna informazzjoni dwar il-prodott li kollu għawnek. U kenni ħafna telefonati u SMS-iz li battu propju l-RSTIF u ma um, ktar tartu se koll sejkolli ċans li anka n-semmi xħut minnom pa um, il li saqsijtun t stess il ġmat How are you, Steve? I'm very well, thank you. Happy New Year. And <laughs> Same to you. Healthy New Year to all the viewers here. And, and we look forward to uh, sharing a lot of healthy tips with yourselves to keep you healthy the natural way. Um, by the way, Steve, uh, uh, these few weeks um, had done a lot of research. <laughs> yes, I regarding had some extra, time extra time on my You're regarding health. That's right. <laughs> and right, yes. I wish to thank, um, I was thanking even our televiewers regarding even the SMSs that they yes, sent. Yes, it's uh, very interesting. Yes, yes. It, is, it, is, it is one of the. The subject is really interesting. That's because right, people yes. like to feel more uh, comfortable uh, and they mm, like yeah. to feel more healthy you that's know right. and that's, that's the important thing about our lives that's right the best thing to do is if something is wrong if somebody has a, a little bit uh, not healthy you know the best thing is don't worry about it you know because that could make it worse the body has the ability to heal itself anyway and through the natural herbs we're just helping it to heal quicker mm -hmm. and to get down into the root of the problem we are all made of the same minerals as the ground we come out of the ground and all these natural herbs they're from the ground and that's why they help us we just need that extra little push to help us to get uh, better from our illnesses or even stop us from getting these uh, diseases or illnesses and from, the, from a young age my mother has obviously, my family, have given me these herbs at a young age, not because I had any illnesses. It stopped me from having them in the later prevent years. Prevent. prevent. That's right, yeah. if you look after yourself today, your body's gonna look after you tomorrow. No, that's right. And that's how we should have look, uh, look at our attitudes. Look after yourself today for tomorrow, not for today. Mm -hmm. you know. One of the main questions they're asking regarding children, if uh, um, children can take these herbs yes, from two years and above. and that's, uh, that's a good safe age. and uh, the herbs for children is the full variety from uh, building their immune system, um, from sore throats, uh, th coughs and sneezing and chesty coughs and things like that, all the way down to helping them to be uh, more constant. Uh, concentrate while they're in their exams, while they are studying to improve their memory. Mm -hmm. so we have all different types of herbs for the young as well, especially when they're at school and studying, and especially for the parents who are teaching the children, because it's not easy on parents um, helping the children yes. to study. you know, it's stressful for the parents yes, and certainly. for the children, so it's good to both the parents and the children, both to be at ease, and they can help each other you know i love children in a mm -hmm. way that i learn a lot from children yes you know that's true. we learn a lot from them and they make you more alert wow what's my child saying there wow how alert we never thought of that when we were young their minds are very very uh, equipped these days very intelligent and we need to help them as well Okay, mela, fil-fat, għaddejtu kol xiftit misto anka l-Stif, specialment kienem kol xie ġenituri u xieġtib tip taħu għawar li kunu um, adattati specialment ta' tfala l-skola, biex um, zomom ovvijament attenti u anka kemm ukoll minn kol min saqsini regarding memory, ġifiri għal biex ovvijament dak li kum jinsan għas specialment meta jasal ċertu kienem kol min saqsini u kol regarding um, l-Adam, l-Bones. Um, regarding Bones. Um, yes, today, um, sorry. Yes, okay, yes, yes, yes. Yes, today me. we're going to touch on ashwagandhi, which is very good for muscles and bones. So okay, because there was a question, some, uh, there yes. was a question that um uh, there was a a person that she was feeling very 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 stressful and she was feeling very sick regarding the bones when she gets up in the morning mm. instead of feeling very healthy she feels um, she was telling me that she was feeling miserable she was yes. feeling very tired that's instead right. of feeling um, healthy and very um, full so of energy in the morning right. Yes, she I know exactly. Yes, uh, I understand exactly what she's going through there. Uh, but with these herbs, we found out that um, we are not getting enough of a deep sleep to get over our tiredness throughout the day before, and so we are waking up tired after we've been asleep. We, we shouldn't be tired. That's right. So we think we've slept six to seven hours. We should be. Really fresh and full of life, but what's happening is we're not getting that deep sound sleep. And we're showing Ashwagandhi today, and it mm -hmm. gives you that deep sleep, it helps you to work, rest, and play. It gives you the energy. A lot of athletes take these so they can have the energy, but it also gives them the relaxation and the deep sleep which they need because they know they've got a lot of work in the next day. So, Ashwagandhi is very good for that, and Bones, it's very good. What for about? Uh, um, listen, about arthritis, arthritis. It's very good for good? that, yes, yes. What happens with ashwagandha, It's got an adaptogen in it. It's one of the best herbs uh, that is very good from not only for your mind, but even for the physical body because some herbs are good for the mind, some herbs are good for the body, and so on. Ashwagandha, it's good for both. It helps you to work, rest, and play. And they, o they also, because it's to do with muscles and bones, mm -hmm. uh, there's an oil which is made from ashwagandha. Okay. And that is for And we we use this mm -hmm. oil actually. For uh, massaging we hit. Mela Mekk qedin narraw bħala sa prodotti li ovvjament qed titkellmu li huwa l li uh, huwa war naturali sibuhom isom isom capsules. Issa hawnhekk um, se jri propju dan iż-żejt li qed uh, jitkellem dwaru. Li dan huwa uh, ma'mul ukoll blaxwagandi. U ħajdinna. Um, Steve um, kif we had is ta uh use dan is it your um uh, That's right, yes. We are using that oil. We we heat the oil up. Say if you've got bad knees or feet or back. Mm -hmm. And with this because it's got the same elements it has ashwagand it helps with muscle and bones, so they've made uh Uh, ashwagandha herb into an into oil an oiler. so you're having it from the inside mm -hmm. and also from the outside where it goes through your pores we use mm -hmm. um, something similar to this it's called a potli and this potli you can see it's very mm -hmm. greasy very oily mm -hmm. and it it's got herbs mm -hmm. in it okay you Can smell that can mm, yes, it is. It is, and very hot, yeah. we, we soak this in hot oil and we put it on wherever. So, the, the oil it's this one that's right. You, yes, you, uh, you heat this one, that's right. Okay. Yes, I, d cause I use that a lot on myself. I've had very bad injuries on my wrist yes, when so I remember. was young. Uh, mm. I had a motorbike accident, okay. and I broke both of my wrists. So, sometimes, maybe a few weeks of the year in the winter, okay. I get a bit of pain on my yes. wrist. So, I'll put I've just put some before while you were talking over there just some oil on my wrist because you can feel it sometimes and what this does it penetrates right deep because uh, you got the oil on and it goes through your pores into your muscle and your bone okay and it helps with that so a good healthy massage it's very very beneficial because For joints be and muscles support yes, because okay. when you massage it helps um, the blood flow the blood carries oxygen Mm -hmm. okay, and it's the oxygen which carries the vitamin and minerals to repair where you are hurt. so massage, it's, it's very good to manipulate, especially with oil like this. this is actually a mixture of ashwagandha, it's got Shatwari in, which is a very good mm -hmm. herb for women, it's got guggul, which lowers cholesterol, so it's a mixture of different <coughs> herbs in one oil, um, which we use, obviously the therapists are using in the shop secrets of india. i was looking here, and i'm finding that. <laughs> These 54 benefits, Ashwagandhi. Ashwagandhi uh, has. Oh my God. <laughs> it has about 54 benefits. And it's the reason oh. why, you know, some viewers might think we've heard of Ashwagandhi before, but we don't mention all the benefits. That's we don't right. have time. Uh -huh. So I have to bring it back to cover some of the other benefits. Okay. Mela, well, next time you have to bring, bring it back again. Because yes, just before we finish off uh, <laughs> on Ashwagandhi, you know, one of the um, researches I've been doing is on people who are. Um, drinking and smoking and, um, and their, uh, their benefits w which they are losing with the vitamins because especially with vitamin C if you drink alcohol or smoke it doesn't matter if you are only taking a little bit but what it does it kills the vitamin C inside our v bodies so if you are drinking and smoking the vitamin C is killed when you take ashwagandhi mm -hmm the vitamin stays in your body, body okay. the drink and uh, smoke will not kill the vitamin c i'm not promoting that's right but still it's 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 not good of it's not healthy to when you to drink, you to drink, and, to drink smoke. and smoke but some people obviously um, have a habit they can't stop but we have a herb which is going to keep them healthy while they are going through um, a stage it's of drinking right. and, and smoking so this helps to um, conceive to keep the vitamin C in your body while other toxins will um, cut the <coughs> vitamin C <coughs> off. Kem fil fatt tisemmi uko l-ħsara li wihet jame meta jishrob u ipejjeb. Xoħħġa li l-ħsara li tamme, l-ħġdak li kun forsi jibdajajt imma ċet jamel, ċet minn t-inħosni, ċortet uħadat t-inħosni helti, ċortet uħadat t-inħossi b-saħti. Pero zmin kien għaddu kemma għallu kol anka minn minni xrop, minni pejjeb, jikunet t-farrak l-vitamini u l-minerali tajbin li għandu fil ġsam tijaw. ġifir, specialment anka l-vitamina ċe, tkunu eddin, t-irdu għana, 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 iktar għana, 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 Uh, Wieħed ukoll u koll jista jħossu um, uh, aktar aħjar, specialment għal-min uh, forsi għandu um, uh, ftitin vitamina C, jew inkella għal-min forsi għandu għankam Nkalla dam tijaw muġdati funzjona u kif suppos li forsi tuħussu naħajja, stress fil-ħajja tijaw unġivera. Speċalment sabdina bdejna sena ġdida niprufaw nħussu naħkta aħjar. Għal dik l-senjura li jada kem batitinna u koll messaġ u anka permis għal-SMS. Għal tli u koll li fil-ħodu li tqum li tqum għajjina ktar mill-li ovjament Suppost li ovvjament fil-ħodu għana għifin umun hossu naktar b-saxkitna u aktar aħijar. Għalġi kun għur għadina u straħajna. Iżda din istunir rabadit li u kolli tħossa aktar aħijina aktar mill-li forsi għamlet tirra għadda taħħarġu l-ura dak li jikun u jħet jikun jixti u koll jihu xaħġa biex naturalment iħossu aħijar. Fil-fat, msif għalinna l-lum u koll li laċwa Em ħafna mod ta' kif wieħed anka juża propju dan il-prodott. Barra minn hekk barra li għandna dan il-prodott li fih għandkom dawk il capsules u fil-sess il-kapsuli fihom ukoll għandkom il naturali, hemm benefiċċji nistgħu ngħidu l fuq minn ħamsin benefiċċji li l-axwa kandi jaħdem, forsi anka fil-ġimat li ġejjin, fil-fatt hawnhekk għandna gives energy, għanna um, u koll li um, specialment anti-aging it reduce u brain cells għandek very good for elder people um, uh, regulate u koll your hormones u għanka your skin herbs to make natural sleep fil fatt għanka dik il-person li forsi tħossajina x-forsi għanka ma tur ma l lejlu ma tkunx taf li ma raqdiċ kif suppos fil fat tejne ħafna għanka x wagandi u fil-sessi għandek il-tnaqas uh, u koll min mil-stress, mil-ansjeta uh, muscle power Insomma, hemm ħafna fight lower cholesterol fil-fat jipjaċa ħagġa tajba lowers blood sugar level, helps memory loss, ġifiri kifet jintaraw, għandu mill-liktar prodott naħseb li fi ħafna beneficji, specialment għandaw ke telespettaturi li għadhom kem batunna u kol sms u xtaqu li rigwardi dawna l-prodotti. Mela, ħafak ruħu għonftit, il prezz huwa the prices, 15,99.

Um, <laughs> while we're talking about Ashwa Gandhi, you know, it's, it's good to know that um, people can do their own research yes. and if they type in on the internet yes. the benefits of Ashwa Gandhi. They can find themselves. Yes, or they can even go on to the website. Iek t on fil-website u koll anka ta' Steve, .steve um, u, u, tara li għadu www.SteveSealsOfIndia.io, www.SealsOfIndia.io, taraw u koll diversi prodotti li t-kellim nanka dwarum. R-sen t-kellim nanka matul din il-sena riguart ta' ktar prodotti. يا كوكول تمروا و تكبسوا كيفيني تكبسوا أشوى غاندي مرة فتشوا أنك فوق الإنترنت حتراو بروبيو دان لسام أشوى غاندي كيفيني A-S-H-W-A-G-A-N-D-H-A A-S-H-W-A-G-A-N-D-H-A g a n d اشوي

li n l toqsijat saqom u koll l stif u anke ekkentkum tiċu u s-assu xaħġa anka l-komplement u koll tal esperti li għanna fil-programm tanna. Ibbgħu maħna, għax l-lum u koll għanna ħafna interesanti għafna, rigħuart u koll għallieta proprio għalla ħara il makeup naturalment, l-orna l-estit koll il-make-up li għamlet fu Ellison u l-lużanit kell mu anka, rigħuart xie specialment fu lipsticks. ibqaw magħna. din istazzjoni ħan nġowin ta' għoma l-orna, għallin l profi għall li tkun, s tkun rokna u koll interessanti ħafna. Kinem u koll minn batilna. Nistaw najdu ma dawna il-ġimat li xta' u koll is-serja fakta rigward il-makeup li għedin n'użaw propju fil-program ta'na għonek belle donne. Ull-lum u koll sejkonna ċans fil-ftitħin li għanna fil-kumpanija ta' xurxin u koll biex intukom aktar informazzjoni kif u fejn tistaw s-sibu propju dawna il-prodotti. Wiħed jista' iċempel propju anka l-Golden Rose li jinsabu ġewa il-vgura fuq il numri li għedin jidru bħalissa l sitta wieħed. Ekku kol, jista jistanka jina ta' ktar informazzjoni fej tista' usibu e, propi dawn il-prodotti u kif komu kol ta' kwistawo. Mija jandil l-Lorna, makeup up artista l-program tana, Belle Donne fejn, e, ma l-Lorna ninta' u kem fil-program Belle donna u anka fil-program bħaltiċ tal-ħolm, fej naturalment intu aktar spegazzjoni kif uħiħat għandu jam l-luz makeup Imma e, Ima issa għan ibdew, mux bisnaru kom kif tużaw propi l u l-Lorna tittikon fit-tibs, izda t-najdu il u forsi Mhux ux forse anka numru tal-prodotti e ta li nkunu edin użaw. Eġi firja kint kom tiċtiju anka saqsu xie mistoqsijiet, tistaw dejjen faċilmentu zaw l-SMS 2506-6750 jow inkella anka eċemplu fu il-numru li tidru bħalissa biex anka hnan tukom aktar informazzjoni jew inkella xtip ta' foundation edin użaw. Jekko ġobkom xi lipsik partikolari fu il-protagonisti ta'na li nkunu edin namlu fil-program ta'na jow inkella anka fu il-sħabna l-esperti li jtjużaw u kol il-prodotti tal-Golden Rose. Il Rose da' għazla kbira ta' prodotti li huma tal makeup il-prodotti l-għazla li sej konna, naturalment se konna aktar, ċans li jitkelmu ma' ma' unittu ta' tagġimat li sejkonna fil-komparata xurxin. Izda orna settikom aktar informazzjoni, xtib ta' lipstick u jħat jista' juża, lipstick sem edha ta' u ta' fuq il-protokonisti li sem, il-numru, u ta' aktar informazzjoni, naturalment, tal-li dan u għaxol taħħa, l il-mistoqsijiet ta' l Nafu li l-għażla enormi tal-Golden Rose. Ħanli fidejk ħaddin aktar informazzjoni xin jinsibu fil-Golden Rose u llum force tu ftit aktar informazzjoni dwar il-lipsticks li sibu vidditta ta Golden Rose. Iva, fil-fatt fil ġumat li għaddew kien manka anke minċempilli biex ngħidulhom x'numru żajna tal-lipsek għax jera jaraw il program u jieħdu pjaċir ovvjament ikunu jafu x'inhru żajna. Mela bħala lipsticks tal-Golden Rose insibu diversi għandek il lipsik li huma bil-gloss li huma u għadak li użajna fuq il-protagonista tal-lum. Il-lum il-protagonista użajtila propju dżajjina li huwa il-numru 117, il-sajra u għaw kolla. Niftħuħal-nurruħ, un-tell-loħfti, ka-forsi konna ċanzekku.

uma mati uma long lasting mm -hmm. اوكي اول رايت اللبسك يكون اكثر مات اللبسك يكون اكثر ذاك الشاي اوف يعمل من من هيوزا اللبسك المات مو يريتشي كله دراي سكين عشان كلا هيا اساملو برو المات هيدو مو اكثر من اللبسك الاهرين عشان تبعث له واو مات هيدو مو اكثر فوق الشوكه او شي حاجه اللي بها تيستاي زوم عشان يعيدوا لك بريزامبيو مثلا نابليكا اللبسك ولا فورس يكون كيلد يو ان كلمات الخينه يتلاقى الكفر ديرم سكوزا ون الجولد روز فبيان الكفر Bader mandom kol tal-Golden Rose. Il-Golden Rose u um, ma um, uh, lipstik li jinkajz Mela, jew tuż għal-lipstik il-met li huwa long lasting. Idum ħafna. Pero għandek mat finish. Jew tuża il-luxury glosses li sa ħankellim kon fuq kom huwa ġodda wkoll huwa gloss u huwa long lasting, inkella li tista' tagħmel huwa timmetja x-xoffa bil-powder u tuża l-oħrajn li għandhom ix għax il-powder ħajjajnek biex iżomm il-lipstick iktar. Ok, Dok li għandek fideċ x'inhuma? Mela dawn huma il-luxury rich color lib

Għandhom il-gloss vera xajn fi, għandhom gloss shine. xejn għan. Għandu kurur sabiħda hawnara applika lil 15 il-kulur differenti. Kandu kulur sabiħ 15 colours. 15 colours. U kif ednaw ma' long lasting. Andhom dik il palp Tista' tuża' lilhom biss? Tista' tuża lilhom biss jekk trid. kem kemm tagħmel l-ipjiner ħalli inti ma tagħrox peress li huwa gloss biex ma jiblidja għalikx. U tuża lilhom. Jik tuża l-oħrajn li huma naqra aktar fil-gloss u tuża lilu Da tista' tużaħkem.

او الفتاة لكجيريز اسمها ما تبدأي اش تخرج من هالبك اش بوليت و اسو اسو ناف اسا كيس زايرة اه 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 في الفات قال داوك اللي ادينا لو بقال ام مستاش الكلوي مستاش الكلوي دفرنتي و غلوس اللي هان افتخوه كل افتخوه افتخوه لون نافي ديك و غلوس و ايزي بيش بيش تبليكا هاش يجيب لسبانج ميو اكو All Mela, jina naf li golden Rose barra li għandhom dom li għuma verament taj bin ħafna u prodot li għdu ħafna x fil-fat nara għamu kol tużo min tjanka fil-program ta' fil fatt tjanka jien fuq il-nifsi, fuq zidak li kun jara l-make-up tijej, ikkunet nuzza l-Golden Rose u kol, jinkun nili ovvjament kif ta' finti min hinti. Aħna, unek jinkun ġurnata d-dajin. U l-make-up jib għanna l-istess. Zura l-make-up jib jina u kol jaffaxin li verament jojbuni ħafna u kwazi kwazi Fil-fatt l'homin għalkemm il-parti għal korsi jq nkellmuhom ukoll. fil huma prodotti li bħala prezzijiet huma veru biex jieħdu l-buzza kulħadd. Mela ta' ftit. Mela il-lipseks kemm ilx shine u kemm il-matti 6 euros u il luxuri li oranehom il-gloss ma 6:50. Daqshekk bis, ecku, il prezzijiet huma verament fenomenali, prezzijiet verament tajbin ċemplu, għalli tkun tisaw ta' kwistaw propju il-ditta ġdida u koll li għanna fil programm ta' <laughs> na Go Rose, jessa naturalment jila mistana l oħra ma' għanna, għanna u koll e nuzzaw propju ta' il-prodotti, E, Dizawwa kol anka e, l-esperti li tukunu fil-program ta'na. Nutu pjeċir għafna li anka intkom e, ta'tu suġġerimenti ta'kom anka rigward il makeup up il ukoll u kol ma'na na' makeup up professionali. Make-up li anka e, il-protagonisti ta'na u anka e, grazzi u kol għal Golden Rose, grazzi u kol għal din id-ditta li joġoba tina għat aktar hin din id-darba din is sena fil-fat tina għat baktar hin biex nkun istawna tukom aktar spiegazzjoni biex intukom ovvjament aktar informazzjoni dwar il-prodotti u biex anka meta jkunem xaħat li iċemper anka l-Lorna jonkil anka iċemper għonek l-studiet biex jisaqsuna xie informazzjoni kien minn għalin nisma tken mufti dwaru ma tuwa aktar informazzjoni il-ħin u limitu ħafna vera tana meta jkunna l-Lorna tkun għattam il makeup, up biex jimtu ċans li tkompli tamen il makeup up pero ovvjament grazzi u kolla ditta Gold Rose li tatna u koll ċans li nżidu koll fil-ħin biex jinkun spegazzjoni jutli mella l-lum tkellimna fuq il-lipstick Riguart lipstick ma t-iġtħaxjer, biex wieħed japplika. Importanti li jkollok ukoll li li għandhom u Il-pupareċ il koloru li tkun użza. ċifir, li l-impensil dejjem importanti u koll importanti ħafna. Illum il-lipsticks aw il-varjetà tagħhom kellna x-xajnu kif ukoll anke l-matti għall-prezz ta' 6 euro, sewa smajtu. 6 euro bis u tkellimna dwar il-prodotti l rain li ju mal gloss li ju għandhom case verament xelwa għal-prezza 6.50 bis. Mela, il-matti għandek 20 uġvera? Il-matti jem 20 kulur, il-xajn jem 70 kulur differenti u il-lagġir gloss jem 15 il-kulur differenti. Lorna, nix tenir ħafna, grazzi u korta l-informazzjoni, nafri fil-ġimed li ġajjien se tamel su koll bħassol tul homework tijak biex kundi sa taħt l-informazzjoni tal-espetatori tħanna rigwar daktar makeup l l-insibu f-tal-Golden Mela, Me tal-espetatori tħanna biex jibqaw l -ung għal-ġiċ jistawasal il biex namlu il-bicċa tal-wake-over, sata l-axħar, tajjab, u keman ka fil-ġimat li ġajjien għal-ġiċ sen tukom aktar informazzjoni dwar il-prodotti tal golden Rose. E kintkom t-iġtiqu s li forsi jahna ma t-iġriġ li forsi najduwa, t-istawu koll t-batunna mis-saqsi t fuq 5061-6750. Mbekkat t sibu kollan ka il-numru fejn intkom t-istaw saqsuna ta' mistoqsija li xiex u tkunu ta' fu il-prodotti ta'na li t-kellimna dwarom il-Golden Rose. Grazzi li kontu ma'na, b'għaw ma'na u f-tit sekundi uħra, sen n koll lawnek u naraw propju li l id-dera ta' ġdida, dera ġdida, d-dera vera dera mill isbaħ Ib'għaw ma'na. Mela wasanna biex ntemmu l-programm tana u uh, għeddejna għandi um, rebbiħa u tal-programm tana belle donni għanna lil. Melanie Saliba. Melini Saliba, unek ġitin flok. Mellini Mitz Mellini Mitz, senu l Mitz, Saliba, mana. Imma, kif għadnilkom u kola l-dawk li għedin parteċipaw propju per messa l-SMS 2506-16750 li għedin tibbatu mistoqsijieta komonka ħafna minnkom jtinteressa u ukoll il-program. U bħram nek, aħna kif tafu, kol ġima intellaw li l-xie mistoqsijieta l-intkunu battu intkom Ovjament, l-lumkenna rebbi u tal għal ġima li għaddit. U kif għedin taraw biex te parteċipaw. U importanti ħafna eh, li t ovvjament sms fuq dak il-numru li jtijjer ma' najdu il-kom ċaraw tonda Im li importanti ħafna għal min mm ħaj propju il-mistoqsiet tijaw biex jonka ikun nista jitħol fit ċans tijer baħdan il-rigal vera men li għanna għawnek il-fuq min 100 euro rigal u kol tidu tiġu e għawnek biex kunu tistaw ti kollek tijaw fil-sessħin tintaw u koll mal ma bibtana għawnek u fil-sessħin kunu tider fit ċar kol li il-rigal jgħat jintrebaħ sewa ġifri l-lum ma mill għanistaw najdu kolla ġiet tiġbruwi. ċiri segwajtu l-program? Iva, għastu ġobni ħafna s-section tal-makeover, tal-moda,

Grazie u kolli lek, minna me u koll Tmur propju anka Al-ħbib tijaj li jinsabu Aw nek Wasal il-ħin li il-lum sena ġdida taħna ħanil il propju l ewwel protagonista ta' din il-sena u maħna Kena l-Lellisin għal min forsi għaf l-Lellisin u għal min se jikb biex jara l-bifurre and dafter Setara u koll differenza Il-differenza xorta paħt fissbuħija Għal-ħalissin kienet sabiħa

Innaf il-makeup, per ma matanċ ta'mel makeup għaltinna, uġvera, l-urna. Għallur ħana raw kor differenti. Fil-fat, eħe, ma t maħħajk għalt li li ra differenza fijaw. Isma jħana jtulat, jtħallinna raw uftit. l l l Wow! Durinna ftit, durinna, durinna ħana u bitxie kissa kontra, kontra, hek. Mux jisa Princess Diana. Mux jibira, she looks like Princess Diana, Steve. Tell us. Yes, Princess Diana come back. Very nice. Yes, you've done a great job, all the professionals here. I think they are getting better, eh? Eh, they're getting better and better. No, so who, no, 2014 no sorry 2014 2014 2020 we came perfect. Mm. Perfect. i can't wait for that time 2020 i don't i yes i was talking to alison earlier on and she said she gets a bit tired sometimes and she gets a bit stressed so what we're going to do at secrets of india we're going to offer you A nice, healthy, anti-stress massage that will liven you up and give you energy. Very good, thank you. And you need to take Ashwagandhi as well? That will give you energy. L-lum kellemna dwaru l-Ashwagandhi, vera k'in suġġet interessanti ħafna. Dorjet. Meta ġit għandi, Elisin, kienet diġa marret ant-Mario, għadurra jena marra jtiex eżattament biex ċar ċar li kienet, pero ġit bċara mġbur l-ura u wicċa kien mitluf kompletament kien massa ta' kulur beġ minnajr dettali ta' xejn. U fil-fat, wahda mill-affarijiet li għamil tila u għi għanda l-ħuġbejn u zirqa ħafna U matuġ si bom li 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 ju ma' s-sibx darba kultant t-nittef, pero ma' s-sibx eżattament ċanda ta' għamil. L-ewel ħagġa li għamil tila zbajtom u zaħid zeba għatta posta illi jintuża biex jizboħ il-ħuġbejn u għanki الشارت تلاينين هو امبورتانتي هفنا اللي الكلور ينتازل الفنسيوني اللي سو بوستان دو يسير. دان الكلور هو قطة باش ما يعملش حسارة الدورة تلاينين الوران كي يك ينزبخو الشار تلاينين لاين ما سير اللي شحسارة الهجبين و واحدة عملت الفورما ما كنش برفتة شنا في اليوم باتل لرتوك سيجي بو كيف سو بوست. اما لما يكونش هم شار ma jkolli xnamel. Għamilt facial, għamilt facial li ju b'saħtu ħafna, illa li ma tantx tuża ħsib, il-tiħu il-ġilda ta' wicċaqqas, ta' persuna ta' kolla kemmi, pero ta' wicċaqqan aswan qas. Allura għamilt zewċ masks, wieħed bil-collagen biex jgħati hydration, u wieħor avolja għada zaħira, għamilt wieħed anti-aging li fieħ il-eukaliptus, il jgħin biex ċirkulazzjoni biex il-ġilda zom iktar.

Mela, kif qed ilkom qabel, fuq għalis insibtu naqra l-ġilda xotta vol diri għal-kem dorjet tamlet daw il-treatments kolla fuqa, issa importanti li għalis tibqa' tmur regolari għax għatanda għandabżon Iva, iva. Fil-fat t-tila, t-tila nħasset xotta minn minn duman l-għol poġġi l-Foundation fuqa. Fil-fat kif għedna l-għol la l-Mineral Foundation apposta, Fu l-eyebrows imlejtom la kif għale d-dorjet stess imlejtom la, la b-eyebrow pencil biex jibti l-aktar definition taħħom u bħala eyeshadow zammejti l-eyeshadow ċar naturali biex jibti l kulur tajneja. Fil-fattu zaħjtila dawk il kuluri li għandhom xaqsmu mal-bronze u mal-oranges biex jibti iktar aktar l tajneja. Thank you, Mario Lesto Kol, Mela. Taċa ħagġa ħra? ċe, kif ġat kalma d-dorjet, meta ġit l ma d-darba septizet indifiċ li mjaġa minn dorjet għax forsi kalla kurta ċara ġalest. l-est. Meta ġit għandi, it-was izjet għaljen diffiċ għax jaġa kurta ċara kien ħafna ċar, u ma komplexin taħħa kien mejet totalment. Ġifiri, għacċettat u happily għacċettat

كمان أنا زبيح احنا المالتين الجبيرة اه ملابشك ما تشتيش تايت لحر كلمة من نهاتيك فورس يعني تشتي سلم اطفال امك نرينغراتيا لسبيرتي كولا تالي عملون نسابيها شان سبير راجع اصيرفني بارا هاي صحي كون نرينغراتيا كل هاتو ونعيت هلو اطفال الجوليا والجيبي انت يوم كيس منو Nħobkom. Prostet emmek li l-Ellison, danu għati Grazie għal Steve. Għantell Malaj l-orna. Id-degżar jitlu għemġew?

Ja tal-kamera. Grazzi ħafna għabib tijaj li kontu maħna. Nerġaj programmi ħor La programmi li għu għan-interessanti għivir intara u Demet in koll intukom prodotti ġodda. Bċan kan intukom tkunu t-istaw il-ċemplu. U ovvjament, t-benifika u speċjali li għandu program tana bella donne fu F-Living. Grazzi, insel milkom, nishtiq ilkom ħafna u ħafna saħħa. Is-sena Em Salmourco.